Matul il-jum tal-ġimgħa Charles Bonello uffiċjalment beda jokkupa l-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista wara l-vot li sar il-ħamis fil-għaxija. Fil-fatt il-ġimgħa filgħodu s-Segretarju Ġenerali l-ġdid daħal fl-uffiċċju tiegħu għall-ewwel darba Michael Piccinino jilqa' lil Charles Bonello fil-bidu tal-ħidma tiegħu f'dan l-irwol importanti fejn mod simboliku Michael Piccinino għadda ċwievet tal-uffiċċju lis-Segretarju Ġenerali l-ġdid. Wara din il-laqgħa Charles Bonello żar ħaddiema ta' NetMedia fejn tkellem mal-impjegati kollha preżenti li l-kol awgurawlu għal-kariga l-ġdida tiegħu u żar lil ħaddiema tekniċi, l-edituri tal-gazzetti, id-Dipartiment tar-Reklamar, in-Newsroom, l-Amministrazzjoni u anki l-bqija tal-istrutturi minn fejn jitħaddem Net FM u Net Television. Aktar tard flaqa mal-impjegati kollha Charles Bonello saħaq lil ħaddiema kollha ta' NetMedia u tal-Partit Nazzjonalista qed jagħtu kontribut lill-pajjiż. Is-Segretarju Ġenerali fisser kif fl-aħħar sin il-Partit Nazzjonalista kompla jissaħħaħ u spjega li riżultat tal-elezzjoni ta' Ġunju kif ukoll preżenza tal-poplu waqt il-protesta tal-ħadd li għadda juru li l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista qed ħalli l-frott. Charles Bonello fakkar ukoll fil-maratona li se ssir nhar il-ħadd li ġej, maratona li bija l-Partit Nazzjonalista jkun jista' jkompli bil-ħidma tiegħu favur pajjiżna u favur il-familji Maltin u Għawċin.